Ġie ffirmat il-kuntratt tal-manifattura u l-installazzjoni ta' kejbil f'qiegħ il-baħar f'pass eqreb twettiq tat-tieni interconnector b'valur globali ta' madwar 300 miljun euro. Il-kuntratt ġie ffirmat mill-Gvern Malti mal-kumpanija Norveġiża Nexans AS. Dan il-proġett hu kofinanzjat minn fondi Ewropej la darba qed jitqies mill-Unjoni Ewropea nnifisha bħala proġett ta' importanza strateġika. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli qalet li pajjiżna qed jingħata l-investiment li vera jixraqlu hekk kif se tissaħħaħ il-konnettività filwaqt li tiffaċilita tranzizzjoni lejn ekonomija newtrali mill-karbonju u se jippermetti l-importazzjoni ta' elettriku minn sorsi rinnovabbli. Itkellmet ukoll dwar kif dan it-tieni interconnector se jagħti aktar serħan il-moħħ, anke fid-dawl ta' sfidi u inċidenti li seħħew u bekk qed tissaħħaħ is-sigurtà tal-provvista f'pajjiżna. Aħna determinati li nwasslu fil-ħin. Għaliex rridu li pajjiżna ikun mħejji mhux biss għallum imma anke wkoll għall-futur. U allura qegħdin naraw li jkollna biżżejjed provvista tal-elettriku li nkunu nistgħu nagħtu l-imbuttatura meħtieġa lill-modernizzar ta' pajjiżna li jiddependi fuq ħafna iktar elettrifikazzjoni u li nkomplu ngħinu l-ħidma kbira li qegħdin nagħmlu biex inżidu rinnovabbli. Dan l-iffirmar hu mira importanti għal proġett nazzjonali magħruf aħjar bħala ICITU u wieħed minn 6 tenders maġġuri relatati ma' dan il-proġett u jitratta l-manifattura u l-installazzjoni tas-submarine cable bejn Malta u Sqallija. Il-kejbil taħt il-baħar twil 99 km. ICITU ħolqa f'katina akbar ta' inizjattivi li l-Gvern qed jieħu biex jilħaq il-miri ta' dekarbonizzazzjoni bħala parti mill-Viżjoni Malta 2050. Iċ-Chairman ta' Interconnect Malta l-Perid Godwin Aġus għal kif dan il-ftehim biddel snin ta' pjanar, diżinn, permessi u xogħol jibes f'pass konkret il-qudiem filwaqt li nnota l-parteċipazzjoni f'din is-sejħa. Ismael D'Amato li hu l-kap eżekuttiv tal-istess entità governattiva spjega dan il-proġett mill-lat tekniku. Beda snin ilu bil-fażi ta' diżinn, ħarġu l-permessi u mbagħad għamilna ħriġna serje ta' tenders u wieħed minnhom wieħed mill-ewlenin kien tal-subsea cable, ġifieri tal-parti fejn ħajkun hemm il-manifattura, it-tqejjid fil-baħar u mbagħad il-protezzjoni fil-baħar fir-rotta kollha ta' bejn Malta u Sqallija. Dan il-ftehim ġie ffirmat minn Adrian Dalli, direttur ġenerali għad-Dipartiment tal-Kuntratti flimkien ma' Ivan Duperaj, Viċi President responsabbli mill-Marketing u Sales għal Nexans.